Tħabbru l-membri tal-Kummissjoni għal ħarsin ta' tfal u adulti vulnerabbli, kummissjoni li se tkun qiegħda tieħu post ir-Response Team tal-Kurja. L-Amministratur Apostoliku Charles Scicluna tkellem dwar l-importanza ta' kummissjoni bħal din, filwaqt li sostna l-importanza li dawk abbużati jkunu fiċ-ċentru tal-investigazzjonijiet li tagħmel il-Kummissjoni. Il-Kummissjoni se tkun qed tintervjeni f'eventwalità ta' abbuż fuq minorenni u adulti vulnerabbli minn xi membru li jaħdem fl-istituzzjoni tal-Knisja, anke jekk ikun qed jagħmel dan b'mod volontarju. L-Amministratur Apostoliku spjega kif din il-Kummissjoni mhux se sservi bħala inkwiżizzjoni, iżda se tkun qed teżerċita l-irwol tagħha b'mod raġonevoli. Il-kap tal-Kummissjoni Andrew Azzopardi qal li professjonisti li ġejjin minn qasam differenti se jkunu qed jinvestigaw każi ta' abbuż, metodi ta' prevenzjoni u trawwim ta' kultura fejn il-vittmi jħossuhom protetti. Il-Kummissjoni se tibda taħdem minn frar li ġej u se tkun qed tiret 5 każi ta' allegat abbuż mingħand ir-Response Team, 3 li jinvolvu vittmi minuri u 2 oħra b'vittmi adulti. Permezz ta' din l-istruttura ġdida l-investigaturi se jkunu qed jiġbru l-informazzjoni kollha relatata mal-allegat abbuż filwaqt li stabbilixxu jekk teżistix possibilità ta' abbuż sesswali minn xi membru mill-Knisja. Minn hemmhekk imbagħad jittieħdu l-passi neċessarji kontra dak l-individwu li jkun wettaq ir-reat. Kien fid-29 ta' Novembru li l-Knisja ppubblikat proċeduri ġodda għal ħarsien ta' tfal u adulti vulnerabbli li jinkludu abbuż sesswali f'attivitajiet pastorali. Andrew Azzopardi li sal-lum iwettaq xogħol simili fil-Federazzjoni tal-Futbol Ingliża ħeġġeġ biex kull min għandu x'informazzjoni dwar xi każ tal-legat abbuż jagħmlu kuntatt fuq safeguarding@maltadiocese.org.